Kien fi 17-il xahar minn meta ngħata l-kuntratt lill Electrogas u Bumi Armada li tlesta it-tanker tal-gass. Minħabba l-mod innovattiv kif kien iddiżinjat u mibni qed ikun meqjus mill-komunità internazzjonali bħala eżempju ta' triq il-qudiem fis-settur tal-enerġija. Il-bini tat-tanker sar fuq medda ta' 1,500,000 siegħa ta' xogħol. It-tanker għandu bżonn kontinwu tal-ħaddiema għaldaqstant kien iddisinjat b'kwartieri fejn il-ħaddiema jgħixu b'mod komdu. Id-disin tiegħu huwa wieħed partikolari għal bżonnijiet u d-domanda ta' enerġija l pajjiżna li permetti li jintbagħat l-LNG fil-Power Station Maltija. Fil-fatt id-domanda relattivament żgħira l-enerġija kienet fattur li għamlitha sfida biex il-proġett li hu finanzjat mill-privat ikun ekonomikament vijabbli kif sqar Luke Pescion, Viċi President ta' Floating Gas Solutions. Saħaq li l-komunità internazzjonali kellha dubji serji dwar is-suċċess tal-proġett, dubji li sfumaw fix-xejn bit-tlestija ta' dan il-proġett innovattiv li kien suċċess. Waqt iċ-ċelebrazzjoni ta' tluq tat-tanker mis-Singapore, il-Ministru Konrad Mizzi saħaq li pajjiżna mhuwiex jimmira biss li jirrimedja dis-servizzi lill poplu Malti li kienet toffri s-sistema tal-enerġija ta' gvernijiet preċedenti. Anzi, il-viżjoni tal-gvern hija li pajjiżna jilħaq u jaqbes l-standards Ewropej. Mizzi sostna li l-Energy Mix il-ġdida se tnaqqas l-emissjonijiet tad-diossiġju tal-karbonju fl-arja bin-nofs. Filwaqt li fakkar li dan il-proġett tal-enerġija diġà kien rikonoxxut b'mod internazzjonali by J Global Award għall-aħjar proġett tal-enerġija tas-sena 2015.